Iktar backbenchers nazzjonalisti jesprimu l-opinjoni tagħhom dwar l-instabilità politika f'pajjiżna wara li l-gvern tilef il-maġġoranza fil-Parlament. Fi program fuq l-istazzjon Favorite Channel, il-Peri Joe Falzon jgħid li l-gvern qed jgħid li huwa komdu u lanqas li għandu l-maġġoranza. Konti qed għandu numru iktar għall-poll, numru ta' djar. Konti qed għandu numru ta' djar. Ġifieri mhux issa bista, ġifieri fi żmien anke reċenti, però ħa ngħid għal din il-kwistjoni per se. Ġifieri kulħadd jgħidlek isma' li dwar l-istabilità, instabilità. Ġifieri nifhem li hemm il-concern hemm barra biex ejja ngħidu għax l-akkużi jew ndaħlu drasna ġara mel. Aħna ma rridx ngħidu sma li qed inkomdi għandna l-maġġoranza u x'nafjena. Dwar Franco De Bono l-backbencher nazzjonalista Joe Falzon qal li mhux vera li l-Partit Nazzjonalista talab lil De Bono biex jirriżenja. Għandu dritt saħan sitra, anke jekk ma jaqbilx mal-gvern, dak jesprimi anke fil-Parlament. Tgħidu lu riżenja. Il-Prim-Ministru għal saċifikament l-unuku triq li fadalju Franco De Bono hija li jirriżenja. Le, le, le. Ej, għax ma jtrigu l-riżenja. Naqbdu frażi minn sentenza sbieħa. Jirriżult iżda li bil-kontra tal-qal il-backbencher nazzjonalista kemm il-grupp parlamentari u kif ukoll l-eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista it-tnejn li huma fl-10 u fl-11 ta' jannar rispettivament mhux biss ikkundannaw li Franco De Bono talbuh biex jirriżenja. Iżda kkużawh bit-tradiment.